Merħba tfal, kif intom? Ħudu ħsieb ta'? Illum erġena ltqajna d-dar tagħna biex nagħmlu prayer space oħra. Il-prayer space tal-lum jisimha Nitolbu għad-dinja. U għal din il-prayer space għandna bżonn globu tad-dinja jew xi mappa milli għandkom id-dar tad-dinja. Xi bajro jew lapes u sticky notes. U ħannaħsbu ftit f'xi familjari li għandkom intom jgħixu f'xi pajjiż ieħor barra minn Malta. Tistgħu wkoll taħsbu f'xi pajjiż illi bħalissa smajtu fuq l-aħbarijiet u tixtiequ titolbu għal dan il-pajjiż partikolari. U li ħanamlu hekk. Jiena ħanaħseb f'xi familjari li għandi jgħixu barra minn Malta. Ħanieħu sticky note minn dawn u ħanikteb talba lihom. Imbagħad ħansib dak il-pajjiż fejn joqogħdu dawn il-familjari tiegħi u ħanwaħħalha mal-mappa tad-dinja. U l-familjari tiegħi jgħixu l-Awstralja u ħanwaħħalha fuq il-mappa tal-Awstralja. U ħanitlob ftit ġewwa qalbi għall-familjari li jgħixu hemmhekk. Issa jekk tridu, jekk tidħlu fil-website li ħajkolkom miktub isfel tal-video, ħassibu din id-dinja u tiddownloadjawha u tpinġuha. Issa jiena diġà bdejt impinġiha ftit, imma baqali x'impinġi u ħankompli impinġi ftit. U sakemm inkun qed impinġi jiena ħanaħseb ftit f'xi talba oħra li nixtieq nagħmel għal xi pajjiż fid-dinja u ħaniktibha hawnhekk mad-dawra tad-dinja. Imbagħad meta lesti ħanieħdilha ritratt din il-mappa tad-dinja u intellaħħa fil-website link illi ħajkun hemm indikat fil-video. U jekk tridu, imbagħad tkun maqsuma ma' tfal oħra li qed jibatulna dawn ir-ritratti fil-website ukoll. Nittama li tieħdu gost tagħmluha din il-prayer space nerġgħu niltaqgħu darb'oħra. Insellmilkom tfal. Ħudu ħsieb ta'.